Why ma kemm jien excited? Inti lesta jew, hemm ħaddum. M'intix ħaġġibni jisbaħ mill-jien. Barra ħanibdew, barra! Mela, tittiddeffes. Ara ħanibdejna, sorry, taħħa din, taħħa ma ġejx sewwa. Ħanibdew issa. Hello, kif intom, ħbieb? Kollox sew, ismetkom ġejjin tarawna jew. Taraw storja li tibda once upon a time u tispiċċa and they lived happily ever after. Iva, din l-istorja, ħanippreżenta li l-nissi l-ewwel. Għax kont nibda minn naħa ta' wara, nibda minn naħa ta' quddiem, mhux hekk jew. Mela, jiena jisimni Marlin u se nkun il-mama ta' Aladdin. U kif qegħdin fl-aqwa żmien li qegħdin se taraw Aladdin fost l-Ghawdxin. Mela tinsewx, ħbib tiegħi. Oh, how cute u kemm jien excited. Se tkun fl-14 ta' Diċembru. Fis-7:09 ta' flaxija ġewwa l-Oratorju Don Bosco ta' Ghawdxin. Waj ma kemm se narakom sbieħ pupi tiegħi. Bye bye! Aladdin fost l-Ghawdxin, il-pantomima għall-familja kollha ġewwa it-Teatru tal-Oratorju Don Bosco Ghawdxin fl-14 ta' Diċembru fis-7:09 ta' filgħaxija. Ejja, għax int ħaqqek tgawdi serata mal-familja kollha. Mela bbookja online fuq is-sajt tal-Oratorju Don Bosco. Narawkom!